Kemm ilu jeżisti l-bniedem, dejjem fittex xi duwa għall-mart li kien jaqbdu. It-tim tagħna tkellem ma' Darryl Patch, għallim li r-riċerka termini mediċi popolari u għadhom fi glossarju. Meta nitkellmu dwar termini mediċi popolari, ikunu dawk it-termini li jintużaw minn diversi nies. Għandna nies ta' ġenerazzjoni differenti, ta' ġens differenti u anke ta' lokalitajiet differenti li joqogħdu f'postijiet differenti madwar Malta u Għawdex. U barra minn hekk huma dawk il-termini li huma mifruxin fost dawn in-nies u allura li jintużaw minn dawn in-nies. Ir-riċerka tiegħi kien studju soċjolingwistiku, jiġifieri ddar lil ħafna nies fost ġenerazzjonijiet, għandek l-età tan-nies, għandek il-ġens tan-nies u anke l-lokalitajiet minn fejn huma. U barra minn hekk huwa wkoll studju lessikali. Provajt kemm jista' jkun niġbor diversi kliem li jkollna firxa wiesa ta' kliem differenti li jkun jista' jiġi użat minn diversi nies. Iltqajt ma' nies mill-Kottonera, iltqajt ma' nies mill-Mellieħ u iltqajt ma' nies ukoll minn Għawdex. Dawk kienu 3 sorsi li jiena mort u ġbart l-informazzjoni minn għandhom. It-tieni mbagħad bdejt ukoll mill-kotba stess, il-kotba li jmorru lura s-seklu 18. Mbagħad iktar il-qudiem bqajt sejjer, bdejt nara wkoll ċertu kotba li għandhom x'jaqsmu iktar mal-mediċina, kotba li tista' ssibhom biss illum il-ġurnata jew mill-biblioteka jew anke mill-librerija li nsibu fl-Università ta' Malta, u li dawn il-kotba setgħu jgħinuni iktar nara f'ċertu kliem li llum il-ġurnata jew għadu jintuża u li m'għadux jintuża. Mir-riżultati li ħarġu kienu li ħafna miż-żgħażagħ llum il-ġurnata ma jafux eżattament kull terminu li jingħattilhom. Jirriżulta li dawk in-nies ta' etajiet ikbar aktarx li jafu ħafna iktar milli dawk in-nies li parteċipanti li pparteċipaw li kienu ta' etajiet iżgħar. Barra minn hekk ħassejt li kien hemm ukoll qbil bejn il-persuna ta' età kbira u dawk li jgħixu kemm f'Għawdex kif ukoll fil-Kottonera dawk iż-żewġ naħat ta' Malta u anke ta' Għawdex. Kienu jafu ħafna aktar minn dawn it-termini mediċi popolari iktar milli dawk li huma ta' etajiet iżgħar u dawk li forsi kienu jgħixu jew fiċ-ċentru ta' Malta jew inkella mill-Mellieħa. Uħud mit-termini popolari li nsibu llum il-ġurnata huma pereżempju s-seqi, pereżempju suffejra, nsibu pereżempju l-qarnita tal-għajn, nsibu ġieħ fid-dar, id-deni, nsibu wkoll mix-xedda għandek il-katarretti li dawn il-termini popolari differenti jagħmlu tista' tgħid din il-lingwa rikka fil-mod ta' kif aħna nużawha. Forsi xi termini antiki li jista' jkun li jintilfu nsibu pereżempju xaq is-safra jew inkella xquq ix-xafra li jkun dak l-għamla ta' seqi li jkollna f'saqajna, is-seqi li jkollna f'saqajna minħabba hemm il-ksieħ li anke jaħkem il-pajjiżna. Pereżempju xi termini oħrajn li jinbidlu maż-żmien, semmejt pereżempju s-seq li jaħkem li xuftejna, pereżempju aħ triq jew rieħ triq. Hemm lokalitajiet u anke ċertu nies li jgħiduhom imma hemm nies oħrajn minn lokalitajiet differenti li assolutament qatt ma jkunu msemgħu bihom. Sibu pereżempju fis-swet il-kelb li hija għamla ta' glandola li tkun taħt il-ġilda fil-ġisem u barra minn hekk għandna wkoll pereżempju fossa. Fossa hija ponta żgħira però ħafna drabi iż-żgħażagħ jużaw mal-ewwel ponta iktar milli jużaw termini differenti għall-istess ħaġa li jkollhom. Pereżempju termini bħal ballo San Vitu li dawn il-kliem intużaw fost kotba li huma ħafna iktar antiki. Ballo San Vitu pereżempju hija marda li hija marda fid-demm li tikkaġuna allura l-persuna li jiċċaqlaq b'mod li huwa involontarju ma jkunx jista' jikkontrolla dak iċ-ċaqliq li jkun qiegħed jagħmel. U b'dan il-mod forsi jkun hemm ċertu termini li maż-żmien qegħdin bil-mod il-mod jintilfu. Hemm diversi eufemiżmi differenti li nsibu fil-mediċina, partikolarment meta jitlu ċertu mart, pereżempju l-kanser ngħidu għandu dak jew inkella għandu tal-moda.
xi ħaġa li qed tiżviluppa ma' żmien, dawn l-eufemizmi differenti fil-lingwa qegħdin jiżviluppaw ma' żmien. Huwa fatt interessanti kif il-bniedem jipprova juża dawn it-termini popolari sabiex ikun jista' jirreferi għall-istess ħaġa però minn angoli differenti, b'eufemizmi differenti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.